L-erba' filgħodu grupp ta' immigranti ġew rilokati minn Malta lejn Franza wara ftehim bejn iż-żewġ pajjiżi. L-immigranti ħallew Malta permezz ta' titjira diretta lejn Pariġi bilħalli jkomplu bil-proċess tal-ażil fi Franza. It-trasferiment tal-immigranti seta' jsir wara li saru l-preparamenti meħtieġa mill-Ministeru għall-Intern, l-Ambaxxata Franċiża f'Malta u l-Organizzazzjoni Internazzjonali għall-Immigrazzjoni. Dawn il-preparamenti kienu jinkludu wkoll eżamijiet mediċi sabiex jassiguraw li ħadd mill-immigranti mhux pożittiv għal COVID-19. Ir-relokazzjoni hija wieħed mill-pilastru tal-istrateġija tal-Gvern fuq l-immigrazzjoni irregolari flimkien mal-prevenzjoni tal-wasliet u r-ritorn ta' dawk il-persuni li ma jkunux eleġibbli għal protezzjoni f'pajjiżna. Intant fi tweet il-Prim Ministru Roberta Bela għalli dan il-ftehim ma' Franza se jwassal biex jitnaqqas il-pis tal-immigrazzjoni fuq pajjiżna. Dr. Bela tenna wkoll l-awtoritajiet Maltin se jibqgħu jaħdmu biex mijiet ta' immigranti oħra ikunu trasferiti lejn stati membri oħrajn tal-Unjoni Ewropea fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin.